Gvern ġdid nazzjonalista irid li l-familji Maltin u Għawċin jgħixu b'mod dinjitus, jittaffilhom il-pis tal-kirjiet u fejn huwa possibbli jsiru sidin ta' djarhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Raġus u mill-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Ivan Bartolo, tresqu 9 proposti intiżi biex il-familji Maltin u Għawċin jgħixu ħajja aħjar. Gvern ġdid nazzjonalista se jfassal politika nazzjonali dwar l-akkomodazzjoni residenzjali ħalli jitnaqqas lat ta' akkomodazzjonijiet li ma jilħqux l-standards u titwettaq bidla lejn spazji għal residenzi ta' kwalità bi prezz raġonevoli. Apparti dan dawk l-anzjani li jbiegħu il-proprjetà tagħhom sabiex imorru jgħixu f'residenza iżgħar ma jħallsux bolla fuq l-ewwel 300,000 tal-valur tal-proprjetà. Proposta oħra li jingħata appoġġ lil dawk il-persuni f'akkomodazzjoni soċjali permezz ta' skemi affordabbli sabiex isiru sidin ta' djarhom. Fil-qasam tal-kirriet residenzjali, Gvern ġdid nazzjonalista se jagħti inċentivi fiskali lis-sidin sabiex dawn ikollhom kirriet b'rati raġonevoli u aktar fit-tul. Proposta oħra li permezz ta' ftehim mal-privat jinxtraw, jinbnew jew jinkrew fit-tul 500 unit residenzjali fis-sena. Flimkien ma' qdiet volontari, Gvern ġdid nazzjonalista jara li jkun hawn biżżejjed spazji għal shelters temporani sabiex ħadd ma jispiċċa bla saqa' fuq rasu. Fil-każ ta' persuni li jibbenefikaw mis-sussidju dawn jibqgħu jibbenefikaw bl-istess mod kif inhu llum. U biex tiġi indirizzata l-problema ta' mijiet ta' familji li llum mhux jibbenefikaw minn dan is-sussidju, fil-każ ta' persuni li kwalifikaw għas-sussidju tal-kera, tingħata tal-għajnuna stabbilita fil-liġi b'mod temporanju fuq medda ta' 3 snin sabiex l-inkwilini jaġġustaw għal kera ġdida. Peter Raġus u Ivan Bartolo saħħu li permezz ta' dawn il-proposti l-Partit Nazzjonalista poġġa fiċ-ċentru tal-politika tiegħu kemm liż-żgħażagħ kif ukoll lill-anzjani. Dan wara li gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista dejjem kienu pijunieri sabiex il-persuni jsiru sidin ta' djarhom.